It-triq u ddim il-partit nazjonalista it-twila. Il-rizultati tal-Konsillu Lokali jgħatu stampa pozittiva għat-tendenzi tal-partit tal-oppozizjoni, imma anqas pozittiva mill-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Zawġ voti meħuda fl-istess ġurnata u jgħatu rizultati differenti. Jifisser li ħafna votanti jgħamlu deċiżjonijiet strateġiċi meta jivvotaw. U jfisser allura li meta se biex jgħazlu l-gvern li jmiss, l-istrateġija tal-votant setkun differenti u koll. Kieku l-elezzjoni tal konsillu Lokali kienet elezzjoni Ġenerali, il-Partit Laburista rebaħ b'maġġoranza akbar minn kull riżultat li qatab il-Partit Nazzjonalista fl-istorja tiegħu. U għandu n oħra garantiti fil-Gvern. Allora, fiex imuta sew il-Partit Nazzjonalista? Isma n-numri. Din kienet it-tini darba li l-elezzjoniet tal-Kunsillu Lokali saret f'daqqa għal pajjiż kollu. U allura nistgħu nqablu dawn ir-riżultati ma ħames snin Din id-darba kien ħafna ktar nies bi li jivvotaw, imma ħafna nqas nies ħarġu jivvotaw. Ir-riżultat kien l numru ta' voti validi li joddu għal riżultat kien bin wieħed l-istess. Elvotan qas fil-fatt. Lan numru daqsek viċin nistgħu nqablu r ta' din is-sena ma ta' ħames snin ilu, ħafna il komplikazzjonijiet. Mela, il-Partit Nazjonalista naqqas bin-nofs id-distak li kellu wara l-Partit Laburista. Ħames snin ilu kienu 47,000 vot wara u issa 20 20,000 vot wara Abza kbira u li tispjega l-kuraġġ ġdid li qed il-Partit Nazjonalista. Ħarsa superficiali lejn in-numri turi swing mill-Partit Laburista għal partit Nazjonalista ta' ftit aktar minn 10%. Il-Partit Nazjonalista żied 10.7% fil-voti tiegħu, U l-Partit Laburista t-lef 10.5%. F'numri sħaħ il-Partit Nazjonalista ziet aktar minn 11.000 vot. U l-Partit Laburista zvina kważi 16.000. Imma, irridu npoġġu kollox fil-kontestijaw. 5.000 ilu, il riżultat tal-Partit Nazjonalista kien katastrofiku. Il-vot li ġab kien waqa taħt l-40%. Il-Partit Laburista kien laħaq kważi 60%. Ta' kien għal konnet nitkelmu fuq il li tal-dominanza tal-Partit Laburista. Tant kienet t-tikber. l U kienu kollu zewċ terzi. U lanqas il-Kostituzjoni ma kienet kontista z Min dik id differenza estrema, minn dominanza ta' partit wieħed li janqas minn min il pil-Kostituzjoni ma li għad t tġri li rizultat ta' din l-elezzjoni ġibna l-ura għal-kompetizjoni bejn żewġ partiti. Fejn jirba huwihet u jitlef liħor. U rebaħ il-partit laborista u tilef il-partit nazjonalista. Naturalment, dawnu ma totali nazjonali, imma ħafna nis li kienu t kellhom kellum il-lokalita taħħom ħafna jivvutaw li l-kandidati lokali tal-partijt li jiridu fil-gvern nazjonali. Imma, ħafna jivvutaw li l-kandidati lokali li jiridu fil-konsil lokali taħħom. Allora, jkollok nazjonalisti disposti jivvutaw li xie kandidat laburista, ġar taħħom li jafdaw, u jkollok laburisti jivvutaw li l-kandidati nazjonalisti. Jikollok kandidati indipendenti li morru tajjeb ħafna, għax maħbubin minn kulħadd. Imma, fl-elezzjoni ġenerali ma jiffigurawx. Hu l-eżempji tal-karizmatiċi Steve Zammitlupi fa' u Nigel Holland fil-Floriana. Dawn jibdlu il-bilanċi tal-voti lokali imma ma jaffetwawx l-elezzjoni ġenerali. Hu lokali fil-partiti stess, kandidati popolari li jġildu mal partit taħħom u jibdlu rizultat fil-raħal taħħom, kif ġara l-asri. Kunsillira popolari li l-partit taħħom jkeċijom u jispicċa jitlef il-voti taħħom, kif ġara Bormla, jew intriċċi lokali li tuk rizultat li jmur kontra t-tendenza ta' pajjiż ħieħ, kif ġara fil-Belt Valletta. U fuq kollox għal Kunsillu Lokali joħorġu jivvutaw anqas minn 60%. fil Hemm ħafna nies li ma vvutawx li meta tiġi l-elezzjoni ġenerali joħorġu u ħafna minnhom jażlu wieħed miż-żewġ partiti. Ngħid dan kollu biex nifmu li rizultat tal-elezzjonijiet lokali mhux ċensiment definittiv. Mux l-ħar kelma dwar xieġri kikwada kalla s-sir elezzjoni ġenerali jekk il-Partit Nazjonalista għat jirbaħ elezzjoni ġenerali, dan il riżultat mux tmim dik triq, dan u bidu. Il-Partit Laburista baqalu xirtot, il-xok li telef dik il-Supremazija li kellu għat jikxef aktar konflitt interni. Joseph Muscat sa jibqa jaxseb ġiltu għabel ġit il-Partit, u sa għal Partit biex jaxseb l ġiltu. Robert Abela sa jafda dejjem anqas, għax ma jafx il -jista jafda. Araw, daġġeja l ażla tal-Kummissarju Ewropew il-ġdijt. Azla wara l oħra se trendi l-offerta li se amel Malta dejjeman as trajenti. Il-gvern imwerwer li jibat li l-xaħat li ispiċċa umiljat fil-screening li, li jammel il-Parlament Ewropew. Issa il għat jisemma Owen Bonnici, għax miskin dak ma jġilek maħat. Sa xaħat jiftakar li kaxkar il-mafkar ta' protesta l-defni karwana Galizja għal-ħamis mid-darba. Sa kemm il-qorti sabitu ħati li kiser id-dritt fundamentali tal-espressjoni u l-gvern li jkunu nnomina għal-Kummissarju Ewropew lan bis-sappella dik is-sentenza. Ma dan mhu xejn. Ħdej is-snin li hemm qudiemna hekk kif il-provi fil, fil kasta Ka l beħ tal-isptarijiet jinstemaw ġimgħa ġimgħa fil orti Kem sa l-votanti jisimgħu fuq flus ta' taxxi li tneħħew mill-kura tal-kanċer biex morru fil-bwiet ta' skos ħallelin. U dak mhux biżejjed. Fil-qorti wkoll se jkollna t-telesirjil tal-frodi tal-pensjonijiet tad-diżabbli, uffiċjal tal-gvern, uffiċjali tal-gvern li xaħmu biex jajnu l seraq li l-persuni b-dizabilita severa u jihdu pensjoni li maħa U dak mux bizzejed. Fxieħin tritt tibda l-prosekuzzjoni tal-korruzzjoni tal-Power Station. Issa, jibdaw jifmu n-nis li kull darba li ħalsu l kontat dawl biċċa minnu tmur fi bwiet dawk li xaħmu għal dak il-kontrat. U jibdaw jifmu għalfejn ki iċkembri u Konrad Mitzi għamlu kumpanijie l-Panama biex jirċivu t-tixħin minn dak kontrat U jibdaw jifmu fejn Jorgen Fenek għamil kumpanija d-Dubaj biex U jibdaw jifmu għalfejn il-ġurnalista li provat t xġara spiċċat maħru għafkarotza bomba. Dawn koll affarijiet li sajtelfu jitelfu l-Partit Laburista, imma b'daqsek ma jirbaħx il-Partit Nazjonalista. Il-Partit Nazjonalista jrit juri li huwa ħjar minn li mhux magħmul minn nies li qegħdin fil-politika biex isiru sinjuri, li mhux qed jistennew biex ikun imisshom jaħtfu Dan ma jfissirx li jridu jkunu qaddisin biex jinflart, il-qaddisin issa sema qegħdin. U fi żmienu l-Partit Nazzjonalista kellu korrotti koll, minn inqabad bħal John Dalli u minn man qabadx bħal Ninu Zammit. Ebda partit ma jista' li se jkun dejjem safi mill-korruzzjoni, għax kull gvern mamul min nies u fejn hemm min nies hemm ir-rejba. Li jista' jwiegħed il-Partit Nazzjonalista u li se jagħmel ir li l-Partit Laburista ma jridx jagħmel. Jamel li sa jagħmel it-tibdil li trid l inkjesta Karwana Galizja, li sa jimplementa l-pariri tal-Kummissjoni Venezja, tal-Uffiċċju tad-Demokrazija tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà fl europa tal-Organizzazzjoni Ewropea tal-Iżvilupp Ekonomiku u tal kommissjoni Ewropea. Li sa jagħmel liġijiet li jraznu l-intħil ta' min ħafna flus fuq il-politika. Li sa jsaħħaħ il-Pulizija u l-Avukat Ġenerali biex ikunu indipendenti u ma jħarsu lejn wiċħadd. Li se jara li kull min jinqabad jitkecċa, jirrotlura liħa, u jieġi kastigat, kif kikun jieġi kastigat jiena u U l-Partit Nazjonalista jirri konvinċi li dawar il-pagġna fuq laffarijiet li bil-korruzzjoni u għadġawin nies li rażan il-bini, li jaqta' trabijiet, li taffi l-fullar, li jom aktar u fis fil fl fil-edukazzjoni. Insomma, li ma jkunx biss udienza tal-kollas tal-Partit Laborista, jow sostitut temporanju għaxu biss-sem, imma li jkun gvern alternattiv. Li flok noddu l-ġranet li għal-Partit Laburista, iġibna noddu l-ġranet għal-meta jkun fil-gvern il-Partit Nazzjonalista. Għatlek li twila.